Kien l-isluq l-istarju għal-Eklezija tal-Agonija. Ġesu. Bis-sirna li jintu bismewi jitqaddis. Grazie l-Mija u l-Ejmija. Ebergetti fost il-nisa, un-bierak il-frotta. Ejja. Il-number 1 wara 2.
titlob għalina li tindi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja minn ħdejn il-berkanti fost il-nisa u vera kif frosta Ġesu. Gloria lill-Messier u lill-Belt u lill-Spiritu Santo. Invergenti fost il-nisa, un bira kif frott ta' ġuftijek
𝐭𝐚𝐤-𝐒𝐚-𝐬-𝐬𝐢. Slim għalik, Marija, bil-grazzi bil-lija lejk, imbergenti fost il-nisa, kun berek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Malikoli, grazie Maria Ħdejn, benvenuti fost il-nisa, unbierak il-frott, il-Kwartier, Ġesu. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. Meta d-dixxipli ta' Emmaus qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, Ġesu għamel ta' birruħu li kien se jkompli sejjer. Imma huma bdew jinsistu oqgħod magħna, kważi dalam, u x-xemx għodda niżlet. Għalhekk daħalu qatt magħhom. X'imkien magħhom mal-mejda, ħal-ħobż, birku, qasam u qassamulhom. Għajnejhom imbagħad infetħu għarfuh, imma hu għeb minn qudiemhom. Imbagħad qalu lil xulxin qalbna ħebritna meta kienet ikellimna fit-triq u jfehmna l-Iskrittura. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Nitolbu l-mulej biex jibierek il-belt tagħna, jibierek il-familji, jibierek il-kull min jgħix hawnhekk, il-bierek ukoll il-Vittorjożani li ma jgħixux hawn ma qalbhom baqgħet hawn. Jibierek il-dawn it-tfal li rċevew l-ewwel tqarbina tagħhom biex huma u l-familji tagħhom jibqgħu qrib il-qalb ta' Ġesu. Jibierek is-saċerdoti, jibierek l-Arċipriet, jibierek il-komunità Dominikana, l-komunità Benedittina, il-komunità Griega Kattolika, l-Ordni ta' San Ġwann, jibierek il-kull wieħed waħda minna
u nitolbuh jagħmel minna missjonari sabiex nieħdu l-kelma tiegħu u nieħdu dak li nirċievu fl-Ewkaristija u nwassluh lil dawk kollha li aħna niltaqgħu magħhom. Dal-misteru ħarkubtejna, ejjew mela naduraw, u qudiem ir-riti ġodda, surit qodma jispiċċaw, bit-twemmin ġo qalbna nħossu, dak li s-sensi le jaraw. Lil-missier ir-roddu liben, qalbna kollha kull tifkir, lejhom ma tberik ta' qalbna, imħabbitna l-fuq it-tir, lill-ispirtu li ġej minnhom, ħajru kull xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu, o Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-Kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq gloris tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sebħu popli kollha, għax kbira jitjubitu magħna, u kelmet il-mulej jiddum għal dejjem. Glorja lill-Missieru lill-Liben, u lill-Ispirtu is-Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina midin bihi, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Sa nkomplu nakkumpanjaw il-Ġesu sagramentat sal-Knisja.